L-4 fid-9 ta' filgħodu tibda t-translazzjoni tat-tebut tal-Papa Franġisku li se jinġar mill-kappella ta' residenza tal-Papa, Domus Santa Marta, jgħaddi mill-Pjazza San Pietru u jiddaħħal fil-Bażilika ta' San Pietru fejn ser ikun espost tal-qima tal-insara. It-tebut tal-Papa huwa magħmul mill-injamu żingu u ġie mkeffen bil-bies liturġiku fosthom pjaneta ħamra bil-mitra f'rasu u bil-kuruna tar-Rużarju f'idejh. Il-Papa Franġisku jibqa' espost sas-Sibt meta fl-10 ta' filgħodu tibda l-qudiesa tal-funeral fi Pjazza San Pietru li ser titmexxa mid-dekan tal-Kulleġġ tal-Kardinali Giovanni Battista Re. Għall-funeral diġà kkonfermaw l-attendenza mexxejja dinjija fosthom il-President tal-Istati Uniti Donald Trump, il-President Ukren Volodymyr Zelensky u għadd ta' kapijiet ta' stat u gvern. Il-President Russu Vladimir Putin mhux se jattendi. Fit-tmiem il-qudiesa, it-tabut jiddaħħal fil-Bażilika ta' San Pietru minn fejn jibda l-aħħar vjaġġ għall-Bażilika ta' Santa Maria Maggiore fejn ser issir id-difna. Il-post tad-difna intażel mill-Papa nnifsu. Fit-testament spiritwali tiegħu li kiteb fl-imnarja ta' 3 snin ilu u li ġie ppubblikat it-tnejn li għadda, il-Papa qal li din ix-xewqa torbot mal-fatt li huwa dejjem afdal ħajtu s-saċerdozju u l-episkopat fil-Madonna. Ried li l-qabar ikun sempliċi u mnaqqax fuqu biss ismu. Fit-testament il-Papa Franġisku kiteb li joffri s-sofferenzi tal-aħħar parti ta' ħajtu għal paċi fid-dinja u għal fraternità bejn il-popli. It-tnejn fil-għaxija, il-Kardinal Kevin Joseph Farrell li għandu l-inkariku ta' Kamarlengo tal-Knisja Kattolika mexxa r-rit li bih ġie aċċertat li l-Papa Franġisku huwa mejjed u tpoġġa fit-tebut. Fil-għaxija wkoll iż-żewġ appartamenti tal-Papa, wieħed fit-tieni solar ta' Casa Santa Marta u l-ieħor fit-tielet solar tal-Palazz Apostoliku issakru u ġew issiġillati. Dan huwa s-sinjal ta' sede vakante. Jerġgħu jinfetħu wara l-konklavi meta jinħatar Papa ġdid. Il-ġublew tal-adolescenti skedat għal tmiem il-ġimgħa li ġej ser jiġi ċelebrat iżda ġiet posposta iċ-ċerimonja tal-kanonizzazzjoni tal-Beatu Carlo Acutis. Mill-ġurnata tal-funerali jibdew il-Novem Diales, 9 ijiem ta' luttu illi matulhom l-insara jkunu mħeġġa jitolbu għal ruħ il-Papa Franġisku.